nitolbu lil kulħadd biex jieħu il-flambon f'idejh hawnhekk tal-ġnub jekk m'hemmx fil-korsija hemm issa jnewlulkom. Ibdew ixejluhom ħalli nagħtu bidu flimkien għal l-adorazzjoni u t-talba tar-Rużarju. Se nimxu hekk kull meta niġu biex inkantaw il-glorja inqumu l-koll bil-wieqfa. L-ewwel qabel kollox nilqgħu is-sagrament billi nqumu l-koll bil-wieqfa bil-flambo mixew f'idejna. Imbagħad meta nibdew it-talba tar-Rużarju għal kant tal-glorja inqumu bil-wieqfa u nibqgħu hekk sal-kant tal-Ave Marija. Għaliex bejn kull posta u oħra sejrin inkantaw ukoll l-Ave Marija. Imbagħad u baqt li niġu biex inkomplu it-talba tar-Rużarju il-posti noqogħdu bil-qiegħda. Nixtieq ngħid kelma ċkejkna dwar il-flambon ħalli nifhmu ftit aħjar x'qegħdin nagħmlu. L-ewwel qabel kollox il-flambon jfisser id-dawl ta' Kristu li aħna rċivejna fil-magħmudija tagħna. Aħna rċivejnieh biex kif Kristu jdawwal il-ħajja tiegħi jiena wkoll bl-eżempji tajba tiegħi indawlu lil xulxin. Biżżejjed dik il-ftit dawl. Ħafna drabi naqtaw qalbna meta nsibu ruħna fid-dlamijiet fil-qalb tal-ħajja. Imma biżżejjed ftit dawl u jdawwallek il-ħajja kollha tiegħek. Biżżejjed ftit dawl tal-Mulej Ġesu. Imma jekk tinnutaw eżies ix-xema waqt li hi qiegħda tagħti id-dawl qiegħda tinħela. Biex tagħti id-dawl trid tmut għalija nfusha. Hekk ukoll aħna fil-ħajja tagħna. Jekk irrid inkun strument tal-paċi, jekk irrid inwassal il-paċi, inwassal il-faraġġ, jiena wkoll irrid ninsa lili nnifsi, immut għalija nnifsi biex ngħin il-ħadd ieħor. Bħalissa qegħdin propjament ngħixu l-kontlarju. Tant nies innoċenti qegħdin jiġu maqtulin. Tant demm innoċenti qiegħed jiġi jimxerred. U għalhekk filwaqt li nitlobkom biex issa nagħtu bidu flimkien għal din it-talba, ejjew nitolbu hekk biex aħna lkoll ma naqtgħux qalbna. Ejjew mill-lejla mhux illum biss, ma kuljum naqdu f'idejna l-arma tal-paċi, il-kuruna tar-Rużarju, u nitolbu għal paċi fid-dinja. Dak li qed nagħmlu l-lejla irid jitkompla fid-djar tagħna kuljum billi nagħmlu l-ħila tagħna u kuljum nitolbu għal paċi.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlisna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iban u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkuntemplaw l-ewwel misteru tad-tbatija. Ġesu jereq l-għaraq tad-demm fil-ġnien tal-Ġetsemani. Mulej mad-demm tiegħek naqdu it-tant ixrid ta' demm frott il-mibeda u l-gwerra. Biex il-qerda tal-bniedem biddilha fidwa bil-qawwa ta' demmek l-aktar prezzjuż. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nollu x-xemma fil-fuq. Nerfaw x-xemma il-fuq. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Nikkontemplaw it-tieni misteru tad-tbatija. Ġesu marbut mal-kolonna u flagellat. Mar-rabta tiegħek mal-kolonna mulej naqdu l-persuni kollha li minħabba l-gwerra bħalissa qegħdin ibatu fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Kun inti l-wens tagħhom u t-tama waħdanija tagħhom. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern,
u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. It-tielet misteru ta' tbatija. Ġesu inkurunat bix-xewk. Ix-xewk jafas fuq rasek l-għażiża mulej Ġesu. Sinjal tal-ansjetà, tal-biża li nħolqu fik minħabba d-del tal-mewt li kienet risqa. Mal-biża tiegħek mulej, mal-ansjetà tiegħek, aħna naqdu l-biża u l-ansjetà ta' tant persuni illi f'dawn il-jiem ta' gwerra, kif ngħidu bil-Malti, jaslu biex jitilfu moħħhom, kun inti l-wens tagħhom, il-faraġ tagħhom f'kull biża fid-tbatija. Missierna, li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, mill-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Siru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem.
Marija Santisma, uri li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina, bniedem bħalna, o Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha. Nollu x-xema. Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ir-raba misteru, Ġesu jerfa' s-salib u jitla l-Kalvarju. Inti tieħu fuq spaltek mulej, fuq ħajtek, it-toqol tas-salib, it-toqol tal-bnedmin kollha. Ma t-toqol tiegħek il-lejla f'talbna naqdu mulej, it-toqol ta' dawk li tilfu lill-leżiż tagħhom. It-toqol ta' dawk illi tilfu djarhom u dak kollu li huwa tagħhom. It-toqol ta' dawk li ġew immankati u feruti. It-toqol li ġib magħha il-gwerra rrieda. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
ويبقى لديم تا ديم آمين. ماريا سانتسما قولي لي انت يومنا، عليك اسمها التعب بتاعنا، جسو طويلت علينا لتكون بنيدم بحالنا. او جسو تيعي اغفرنا ذنوبيتنا من نار الانفرن والجنة للروح كلها لاكتر داو بزون الغنينة تياك. آفي آفي ماريا آفي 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 ماريا. Il-ħames misteru ta' tbatija Ġesu jmut fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija. Id-dem tiegħek iħabbeb lill-bniedem ma' Alla. Demmek fuq il-Kalvarju u għajn ta' sliem u paċi. Xerred demmek minn fuq salibek anki llum mulej Ġesu, ħalli jkun għajn ta' sliem bejn daw kollha illi huma fi gwerra bejniethom. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama hekk fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Kif kien mill-bidu u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Nkantaw fl-imkien is-Salve Reġina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo,
et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordies oculos, ad nos converte. Et Iesu, benedictum fructus ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Skont il-fema tal-Papa missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sama ikda fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Issa flimkien inkantaw il-litanija tal-Madonna. Mulejnina, Kristonina, mulejnina, itlob għalina, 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 itlob għalina,
itlob għalina. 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 Aħfrinna nitolbuk mulej. Ismana nitolbuk mulej. En għalina. Najdu fl-imkien it-talba l-paċi fl-art imqazza. Mulej nitolbuk għall-art imqazza, għall-popli ta' Izrael u tal-Palestina, mifnija mill-vjolenza, għall-vitmi, speċjalment it-tfal, għall-midruba, għal dawk miżmuma ostaġġi, għal-mejtin u l-qraba tagħhom.
f'dawn is-sinjat ta' tensjoni u niket. Aħna naqdu l-ilħna tagħna ma' dawk tal-Papa u mat-talba korali tal-bnedmin mid-dinja kollha li qed jitolbu għal paċi. Enna, mulej, biex inħabirku għal bini ta' dinja fraterna, biex dawn il-popli u daw kollha fl-istess kundizzjonijiet ta' ġlied, instabilità u violenza jistgħu jsibu t-triq tar-rispett għad-drittijiet umani fejn il-ġustizzja, id-dialogu u r-rikonċiljazzjoni huma l-għodot indispensabbli li jwasslu għal paċi. Marija, Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Kantaw fl-imkien it-Tanto Merko. ħatejt it-talba jew wara għalek? It-talba wara? Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbirom Talla, Marija Santisma, imbierka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-loħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru lil mulej intom ġnus kollha, sebbuħu popli kollha. Inħejju ruħna biex nkomplu biċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Tajjeb tkunu tafu li naqdu magħna qegħdin hawn preżenti fostna l-ambaxxatur tal-Palestina għal Malta flimkien mal-kollegi tiegħu. Ejjew inħossuna qrib dawn il-persuni. Forsi ftit tafu anke ġewwa Gaza bħalissa hemm soru Maltija li għaddiet ħajjita tgħin il-poplu Palestinjan. U skont l-aħħar avviż jew aħjar kliem li bagħtet messaġġ fejn tgħid li ġew ibbombardjati fejn hi flimkien mal-kappillan nisrani wkoll tal-parroċċa ġewwa Gaza kif ukoll is-sorijiet ta' Meder Teresa 140 familja qegħdin hemmhekk maqbudin lesti li anke jmutu. Din is-sor tistqal li kif hi ddedikat ħajjitha għal dawn il-persuni foqra hija lesta wkoll li tmut magħhom. Inqumu bil-wieqfa biex nofru għalhekk dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal dawn ħutna biex il-mulej il-mexxejja f'dawn il-pajjiżi irabtilhom qalbhom u jiftehmu għasliem u l-paċi fost il-popli kollha. Waqt il-quddiesa issa tistgħu titfu il-flambo u tħalluh fil-bank imbagħad meta tkunu ħerġin hemm il-kaxxi ħdejn il-bieb tal-Knisja u tpoġġu il-flambo użati hemmhekk. Grazzi, u nibdew billi inkantaw flimkien.
Natikom merħba din l-Ewkaristija li fija qed nitolbu għal grazzja d-don tal-paċi fl-art imqazza. Naqdu leħinna mal-isfijiet tagħna, naqdu leħinna mal-insara madwar id-dinja li għandhom għal-qalbhom din l-art qaddisa. Ħalli minkejja kull violenza, kull gwerra, Alla jibat l-ispirtu tiegħu, spirtu ta' rikonċiljazzjoni u paċi. Il-Knisja llum tagħmel it-tifkira ta' Sant Ignazju ta' Antiokkja. Għalhekk issa ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misterji qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt tmirijieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassanna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti żejjen il-ġisem qaddis tal-Knisja tiegħek bl-istqarrija tal-qaddisin martri. Atina lill-martirju glorjuż li qegħdin infakru llum ikun għalina ta' għajnuna qawwija kif kabbar għal dejjem fis-sema lil Sant Ignazju ta' Antiokkja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Eżis, jiena ma nistħix mill-Evanġelju, għax l-Evanġelju hu qawwa ta' Alla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. L-ewwel il-Lut imbagħad il-Griegi. U fih tidher il-ġustizzja ta' Alla minn fidi għal fidi, skont ma hemm miktub, il-ġust jgħix bil-fidi. Il-korla ta' Alla tidher nieżla mis-sema fuq il-ħażen u l-inġustizzja tal-bnedmin li jżommu il-verità imjassra bl-inġustizzja. Għax dak li wieħed jista' jaraf minn Alla kien, iva, irrevelat lilhom, Alla stess urjulhom. Il-kobor tiegħu li ma jidirx, jiġifieri is-seta tiegħu ta' dejjem u d-divinità tiegħu huma setgħu jarfuh sa mill-ħolqien tad-dinja permezz tal-ħlejja u għalhekk m'għandhom ebda skuża. Imma qatt li lill-Alla għarfuh huma la taw ħġieħ ta' Alla li hu u lanqas raddewlu ħajr. Għal kuntrarju, moħħhom intilef fil-bluwa u qalbhom bladen id-dalmet waqt li riedu jagħmluha ta' qorrief blieħu u bidlu l-glorja ta' dak Alla li ma jintemx masura ta' ġbija tal-bniedem li jintem, tal-asafar, tal-bejjem berba saqajn, tas-sried. U għalhekk Alla irħihom għal ġibdiet ħżiena ta' qalbhom biex nitsu u waqgħu fil-għajb lil ġisimhom stess bejniethom. Il-verità ta' Alla bidluha ma' gidba u taw il-ġieħ u l-qima tagħhom lil ħlejja flok ma tawha lil ħallieq li jkun imbierek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Is-smawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Is-smawiet ixandru il-glorja ta' Alla.
Ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla, emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Ismawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax, ma l-art kollha jasal leħinhom, ma d-dinja kollha jinxteret kliemhom. Il-kelma ta' Alla hi ħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien qed jitkellem, wieħed Fariżew stiednu għandu għall-ikel. Daħal għandu qgħad bil-qiegħda, imma l-Fariżew staġeb meta ra li qabel xejn ma nħassilx skont ir-riti ta' qabel l-ikel, u l-mulej qallu: "U issa intom il-Fariżej tnatfu t-tazza u l-platt minn barra iżda minn ġewwa mimlija bis-ser u l-ħażen. Kemm intom bla moħħ. Min għamel in-naħa ta' barra ma għamilx ukoll in-naħa ta' ġewwa. Mela għatu karità minn dak li hemm ġewwa u taraw kif kollox ikun ilkom nadif." Il-kelma tal-mulej bil-qari tal-Evanġelju nitnatfu. Li kieku l-lejla kont qed nigwida pellegrinaġġ fl-Art Imqazza bħalma kont qed nagħmel sa xahar ilu, kont nispjegalkom bis-sempliċità ftit ftit l-istorja twila ta' dan il-konflitt illi bħal donnu sar ċiklu vizzjuż li ma jispiċċa qatt. Jew li kieku qiegħed l-Università nagħllem bħalma nagħmel, kont nispjegalkom mbagħad b'mod aktar akademiku u profond l-eruq twal u profondi ta' dan il-konflitt, Min issa nagħmel dan, mhux il-post li nagħmel dan. Kemm inġib quddiem għajnejja kelma li kont smajt snin ilu waqt li kont qed tattendi konferenza internazzjonali organizzat mill-UNESCO bejn il-Lut u l-Palestinjani. U niftakar Ludi u Palestinjan wieħed fuq naħa u wieħed fuq il-lemin tiegħi, kont qed nirrappreżenta s-Santa Sede dak iż-żmien. Qaluli tnejn hemm majta, hemm karba ta' żewġ popli li bħal donna ma trid tiskot qatt, karba, għajta. U propju dan nixtieq li nġibu quddiem għajnejna. Mhux ir-raġunijiet ta' dan il-konflitt ma' sofferenza tremenda
li dan il-konflitt għal snin twal ilu jabbi l-ispallejn ta' dawn il-popli. Isa bħal donna mhux biss karba u għajta, imma twerżiqa tal-waħx xintara id-dem imxerret għal xejn. U propju dan li aħna l-lejla nixtiequ nqedu quddiem il-mulej u fit-talba tagħna. Mulej ħen għalina, ħen għal dawn iż-żewġ popli. Għamel lis-saltan fosthom il-ġustizzja l-ewwel qabel kollox u l-paċi. Għamel li din il-karba, din it-twerżiqa bis-saħħa tal-bnedmin ta' rieda tajba tinbidel din hija t-tama tagħna fanja ta' ferħ illi tanni verament il-paċi. Ħalli kull poplu ikun jista' jsellmem bil-sinu u b'qalbu u jawgura l-paċi lil xulxin. Assalamu alaikum. Shalom. Ikun infaħħar Sidna Ġesu Kristu. Umu bil-wifqa u namlu tal-biet tagħna. Missier qaddis aħna nġbarna biex bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu nitolbu l-paċi fl-art imqazza. Għalhekk ilqa' dawn it-talbiet li aħna nagħmlulek minn qalbna. Għal-bnedmin kollha ta' rieda tajba, sija Palestinjani, sija Lut, biex ikunu huma illi jaħdmu fl-imkien għal-ġustizzja u għal-paċi nitolbu. Għal daw kollha li sofrew mewt, violenza, telfien ta' djarhom, telfin ta' dak kollu li kellhom biex mulej il-karità u s-solidarjetà tal-bnedmin kun ta' faraġ u ta' qawwa għalihom nitolbu. Għall-gvernijiet u għall-istituzzjonijiet internazzjonali biex ikunu huma wkoll li jixprunaw dawn il-popli ħajsibu ftehim dejjimi ta' paċi nitolbu. Farraġ lil daw kollha li qed jibku u huma ħafna mulej. Farraġ daw kollha li qed iħossuhom disprati. Kun inti l-qawwa ta' daw kollha maħkumin mill-biża' tal-gwerra, tal-qerda, tal-vjolenza u għati l-mistrieħ ta' dejjem lill-vittmi kollha ta' din il-gwerra rrieda nitolbu. Kull talba tagħna l-paċi nafdawha lil Marija Sultana tal-Paċi. Ejjew nsejħula minn qalbna f'dan is-santwarju tant għażiż għalina il-Maltin u l-Awċin. Slima għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommanna, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej din l-offerta li bil-qima kollha qed nagħmlulek. Kif oġbok tilqa' s-sagrifiċċju ta' ħajtu li joffrilek l-Isqof Sant Ignazju ta' Antjokja li fil-martirju tiegħu sejjaħ lilu nnifsu qamħ ta' Kristu maġun b'ħobb safi bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq li soħħaj lill-mulej Alla tagħna sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għal-Sant Ignazju għal-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Imbirek minn ġej. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku
mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Carmelo u Rita Farrugia li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, Sant'Ignazju t'Antiochja u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti fismawi, qaddes ismek, saltnatek, ikun li tritik, kif is-sema' ejda fl-ard, obslata kull jum bati أغفرنا ذنوبنا għalma naħfru lil-minu jgħalina la tdaħħalniex Amin-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin aħna li ġejna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf li tidħol taħt is-saqaf tiegħi kelma waħda u ruħi tkun imfejqa mill-ġisem.
nitolbu. Tqarbilna mulej bil-ħobs tas-sema aħna nfakru d-daħla ta' Sant Injazju ta' Antjokja fis-sema. Qawwina b'dan il-ħobs biex jagħmilna nsara tas-sew fl-isem u fl-emil bi Kristu Sidna. Fit-tmiem dan il-moment hekk ta' tal, permezz ta' Fader Girlando sejrin nofru lill-Ambaxxatur tal-Palestina ġbija tal-Madonna ta' Pinu li diġà tinsab fl-Art Imqazza. Din qiegħda kienet inħadmet fil-mużajk u grazzi wkoll għall-Patrijiet Franċiskani qiegħda imwaħla fil-mużajk fil-Bitħa ta' Nazzaret. Dan aħna rridu nuru li anke meta twaħlet konna għamilna patt u għedna li aħna sejrin nibqgħu ngħinu l-insara partikolarment tal-Art Imqazza. U għalhekk sejrin nagħtu din iġbija lill-Ambaxxatur l-Eċċellenza tiegħu biex nuruh li l-Art Imqazza qiegħda f'talbna u kull jum minn dan is-santwarju aħna wkoll inwedu l-lejla li nitolbu għal paċi fost dawn iż-żewġ popli. Thank you, Father, for this opportunity to be here, and really thank you from all the Palestinian people who really appreciate your support. As you know, we are people of peace. We are just striving our freedom, and we unfortunately have been striving it for 75 years. We really appreciate your support and your prayers. Of course, we're not talking politics here, but from our hearts, from the Palestinian people, we really appreciate all you're doing for us. And of course, your visits to Palestine with the Magistrate Joe Mafsoud all the time gives us hope, gives us strength, gives us more and more belief that we will be free and Palestine will be open for all pilgrims. Inshallah, we'll see you in liberated Palestine. Thank you, Father. Il-mulej ma'kom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iban u l-Ispiritu Santu. Grazzi tal-preżenza tagħkom, grazzi ta' daw kollha li segwewna permezz ta' Radio Marija u x-Xejk TV. Nkomplu nitolbu, din hija xi ħaġa li ħatitlob minna impenn kbir li nitolbu għal paċi. Ja sitwazzjoni imwera ħafna, imma aħna nista' tagħma Alla kapaċi iqajjem nedmin ta' rida tajba biex jaħdmu verament għal paċi. Morru fil-paċi ta' Kristu.